naċċettaw il-preżenza tiegħu u mħabbtu f'kull mument tal-ħajja tagħna, li narfu li meta nidinbu aħna iva noħduha kontra Alla anke jekk naħsbu li ma weġġu lil ħadd. U kemm jisbaħ eżistijej li f'dan kollu nesperjenzaw il-qawwa tal-Ispirtu Santu li tibdilna u li tqaddisna. Ejjew nġibu qudiemna għal David, profeta David, nagħlqu bih. David minkejja li Alla għażlu għamel ġnub kbir, adulterju qtil. U l-profeta Natan mar iċanfru. U meta Natan ċanfar il-David, ma qadx jgħidu jiena nqast l-Urija. Xejn minn dan. Allu jiena dnibt kontra Alla. Illum ngħidu jekk xi ħadd jagħmel adulterju, konxu li qed jidneb kontra Alla. U mhux kontra biss martu jew żewġu. Qed tidneb kontra Alla. Mhix ġajda. Jekk tridu tifhmu dan xi ġifieri, ejjew nitolbu is-salm li kiteb David meta huwa nidem. Ejjew nagħmlu ħtana dan il-kliem u nagħlqu bih. U jara dan is-salm jiftħilna qalbna beraħ għall-maghfira, għall-fejqan mid-dnub u għall-qdussija li Alla rid jagħtina. Ikollok nina minni jew Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-nina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsinni kollni mill-ħtija tiegħi. Naddafni mid-dnub tiegħi. Għax jien narafhom ħtijieti. Id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt. U dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Hekk jinara fis-sewwa tal-kelma tiegħek u bla teba jidher il-ħaq tiegħek. Ara jiena ssawwart fil-ħtija u fid-dnub nislitni ommi. Int li tħobb il-qalb sinċira għallimni l-għerf fil-fond ta' qalbi. Roxni bl-ilma u nissaffa, aħsinni u aktar mis-silġ nibjat. Għamel li nisma' l-ferħu lena biex għadmi li inti sħaqt jitenna. Dawwar wiċċek minn ħtijieti, ħassar żuniti kollha. Oħloq fija qalb safi u Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spirtu qalbini wettaqni. Lil-midinbina l-emtraqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Eħlisni mill-pina tal-mewt u Alla tas-salvazzjoni tiegħi u l-sini faħħar il-ġustizzja tiegħek. Ftaħ li xoftejja Sidi, fommi xandar it-tifħir tiegħek. Għax lilek ma joġbokx is-sagrifiċċju. Nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħu Alla u l-qalb niedma. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix u Alla. Għamel il-ġid il-Sion fit-tjubitek, erġa' ibni l-ħitan ta' Ġerusalemme, imbagħad tilqa' bil-qalb vittmi xierqa. Sagrifiċċju ta' vittmi maħruqa u mitmuma, imbagħad joffrulek oġġiela.